L-għodwa tajba, illum it-3-17 ta' Marzu. Permezz ta' din ix-xandira diretta mill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana, il-kol mistednin biex nitolbu f'din il-quddisa li ser jiċċelebra l-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum qed nitolbu b'mod speċjali għal familji ta' dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, il-familji tat-tobba, tal-infermiera u ta' dawk li mill-iżgħar sal-ikbar qed jiċċaħdu mill-familja tagħhom biex joffru servizz lil dawk morda u fil-bżonn ta' kull tip ta' għajnuna. Nitolbu flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nistedinkom illi ninaqdu flimkien ħalli nitolbu lil Alla l-għajnuna u l-grazzja tiegħu permezz ta' din il-quddisa. Nitolbuh fil-kliem li se nisimgħu fl-ewwel qari biex hu iħarisna, ikollu ħnina minna, jeħlisna. U nitolbuh il-grazzja li aħna dejjem nkunu qrib tiegħu u li jkunu li jagħtina l-paċi fil-qalb tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Int li tiftaħ dirajk il-mitinbinu taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna għas-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem il-għajnuna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. F'dak iż-żmien Għażarija waqaf f'nofs in-nar. Fetaħ fommu u talab u qal: Minħabba f'ismek la titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx il-ħniena tiegħek minn fuqna. Minħabba f'Abram il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-qaddis tiegħek. Lilhom int kont wett nisel bla ħadd, daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna l-iżgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna illum aħna ċċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej, la hemm offerta tal-ħruq u lanqas sagrifiċċju, la offerta u lanqas inċens, u lanqas baqa' imkien fejn offrulek l-ewwel frott tagħna, jew fejn nitolbuk ħniena. Madankollu qalbna niedma u ruħna mċekkna jalla nkunu ninogħġbu quddiemek, qisna b'sagrifiċċju tal-ħruq ta' naċ u barrin, qisna beluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek. U jalla nimxu għal kollox warajk, għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqqalniex wiċċna l-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħniena tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek. Il-kelma tal-mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi.
Najdu flimkien, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej, għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Najdu flimkien, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Ngħidu flimkien, ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja bi qlubkom kollha, jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mallem, xi kemm il-darba irid jonqosni ħija biex jien naħfirlu, sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-satna ta' smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbiegħu martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej jinxteħed qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġitu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn onqu u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħed qudiemu jitolbu biħnina u jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija u rodlok. Imma dak ma rridx jaf. Mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu il-qaddej jaraw il-ġraja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata liħu qallu: Ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni biħnina, ma kienx imissek int ukoll tħenna l-sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan blaħrax is-Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux l-ġurxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Meta Ġesu isemmi n-numru 77 għall-mistoqsija ta' Pietru xi kemm irid jonqsu ħoħ biex jaħfirlu, ma kienx qed isemmi dan numru bħala limitu. Pietru semma 7 u 77. Imma l-kelma 77 tfisser li għandek taħfer mingħajr limitu, li għandek taħfer dejjem. U Pietru fehm dan, kien sema li Ġesu jitkellem fuq il-maħfra u kemm il-maħfra hija importanti għal min ikun dixxiplu ta' Ġesu. U stess kellu iktar tard jgħaddi mill-esperjenza tal-maħfra meta ċaħat il-Ġesu 3 darbiet u Ġesu ħafirlu. Ġesu iridna naħfru dejjem. U iridna naħfru il-għaliex aħna diġà maħfura minn Alla lilna jaħfrinna u aħna naħfru bħalma hu
jaħfer lilna. Xiġifieri taħfer? Jiġifieri ma tpattix deni b'deni. Ma tagħmilx ħsara lil min għamillek il-ħsara. Ma tweġġax lil min weġġek. Il-maħfra ma tfissirx li inti meta hemm sitwazzjoni ta' inġustizzji jew ta' abbuż tagħlaq għajnejk u tħalli kollox għaddej. Ma tfissirx hekk. U l-maħfra ma tfissirx li inti meta xi ħadd jonqsok ma tibqax tħoss. Il-maħfra mhix għax ma tħoss, imma l-maħfra hija marbuta mar-rieda. Kultant tiltaqa' ma' xi ħadd li jkun naqsek li jew li jkun weġġek u inti f'qalbek tħoss xi ħaġa li mhix sabiħa il għaliex iltqajt ma' min weġġek. Imma meta tħoss dan, il-maħfra hija li tgħid minkejja dak li nħoss jien irrid naħfer. Mhux għax inħossni bil-fors tajjeb, ma minkejja dak li nħoss jien irrid naħfer, din hija għażla. U għalhekk nitolbu lil Alla din il-grazzja llum imdawlin mill-kelma tiegħu li aħna naħfru dejjem lil min jonqosna, lil min iweġġana, lil min jagħmilna ħsara. Li aħna nemmnu kif urina Ġesu li meta naħfru aħna stess inkunu ħafna aktar fil-paċi fil-qalb tagħna illa għaliex ma nħallux il-min ikun weġġana jew għamilna ħsara ikompli iżommna taħt difreħ. Imma nkunu ħafna aktar ħilsa kif iridna Alla. Nitolbu din il-grazzja li aħna jkollna qalb li taħfer bħalma għallimna Ġesu u bħalma urina Ġesu bħajtu u speċjalment fil-mewt tiegħu meta ħafer għalmu li jaħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ejju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla missierna li jħobbna li jħenna lina u li jaħfrilna. Kun mulej mal-Knisja tiegħek wejna biex tkompli twassal il-messaġġ il-bxara tajba tal-imħabba u l-maħfra tiegħek nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li għandhom it-tmexxija l-awtorità, speċjalment bħalissa f'dan il-mument diffiċli biex inta tihom id-den u l-erf għad-deċiżjonijiet li huma għall-aħjar ġid tal-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha milquta mill-mart u għall-familjari tagħhom, nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom u jħarsuhom, nitolbu speċjalment għat-tobba, għall-infermiera, għall-operaturi kollha fil-qasam tas-saħħa biex inta tihom l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Għatina mulej qalb illi taħfer li kollha ħnina kif għallimtna inti nitolbu.
nitolbuk mulej biex dejjem nozzu il-ħajja f'kull mument tagħha nitolbu. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn il-ġranet, u għal familjari tagħhom nitolbu. Nitolbuk mulej biex tilqa' dawn it-talbiet tagħna u biex tagħtina qalb li tiġbaħ lil tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna miħtijietna u taqlalna il-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna int trażżam fina id-drawwiet ħżiena, terfanna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol farħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġarat il-ħajr, ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi ta' patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewtijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li fiha aħna nitolbu lil Alla aħfrilna bħal aħna naħfru il-minuħati għalina. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna drubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni miħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija fis-sagrament tal-Ewkaristija, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik. Nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina imqazza li għamilna mulej tatina l-ħajja, issaffina meħtijietna u tħarisna minn kull ħażen. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Sa se nselmu lil Marija bit-talba ta' Salve Regina, nitolbuha mod speċjali biex tħarisna u tkun magħna speċjalment fil-momenti ta' biża', ta' ansjetà, ta' inkwiet biex nemmnu li hija l-Omm illi tħarisna u tieħu ħsiebna. Slim għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Bekk ġejna fit-tmiem din ix-xandira diretta mill-Kurja tal-Arċisqof. Nistedinkom tinaqdu magħna l-lejla fil-5:30 għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u r-Rużarju minn Monsignor Arċisqof Charles J. Xikluna. Sa dak il-ħin, nistedinkom tiftakru f'xi ħadd li qiegħed waħdu jew waħedha u ċemplulhom biex tkunu għalihom ta' faraġġ u ta' wenz, filwaqt li nevitaw li noħorġu minn djarna bla bżonn. Grazzi u nsellmilkom.